ينزل يفتش البنيدم، fejn fiha Alla jinżel iħobb il-bniedem, fejn fiha Alla poġġa lilna il-bnedmin. Nkunu f'Marija ifisser għal Montfort li kif Ġesu ġie l-ewwel darba permezz ta' Marija u se jerġa' jiġi t-tieni darba, it-tieni miġġa tiegħu permezz ta' Marija. Allura nħallu lil Marija maqudin magħha fiha l-Ispirtu jħejjina t-tieni miġġa ta' Ġesu. Montfort iġbed l-attenzjoni biex nifmu kif f'Marija t-Trinità Qaddisa tammar, titlu sabiħ tal-Madonna hija Marija tat-Trinità Qaddisa. Marija hija mħarsa mill-Ispirtu Santu li xieħed id-del tiegħu fuqha u bil-grazzja tiegħu li wieħed jista' jidħol f'Marija. F'Marija insibu l-Ġesu u allura meta nagħmlu kollox fiha nkunu din naqdu ma' Ġesu li jammar fiha. Montfort jgħid li meta wieħed jirċievi l-grazzja li jidħol f'Marija għandu jibqa' hemm. Jafda lilu nnifsu f'Marija u jintelaq f'idejha waqt li jkun sostnut bil-grazzja u l-ħnina tagħha. Jiġi meħlus mill-inkwiet, mill-biża', mill-iskrupli. F'Marija wieħed jiġi meħlus mill-edewwa minn Satana, midnub mill-mentalità tad-dinja. U f'Marija wieħed jiġi ffurmat f'Ġesu u Ġesu ikun fih. Araw isbuħija li wieħed jgħix f'Marija skont dan it-tagħlim ta' Montfort. Ir-raba aspett ta' kif wieħed jgħix din il-konsagrazzjoni b'mod interjuri li għatina Montfort li wieħed jagħmel kollox għal Marija. Meta wieħed jagħmel kollox għal Marija tiżomm quddiem għajnejh li Marija mhijiex l-aħħarana għal dawk li konsagraw ruhom lil Marija. Il-Madonna mhijiex l-aħħaran fil-ħajja tagħna. L-aħħaran huwa u jibqa' dejjem bina Ġesu. Kif qatilna f'Kana għamlu dak li jgħidulkom hu. Il-Madonna tridna nagħmlu dak li tgħidilna hi, però dak li tgħidilna hi huwa biex nagħmlu li jgħidilna hu. Meta wieħed jobdi minn Marija jagħmel xi ħaġa li qed jagħmilha direttament għal Ġesu. Dawk li konsagraw ruhom lilha biex ikunu ta' Ġesu permezz tagħha huma għandhom jagħmlu kollox għaliha bħala dik li se twassalhom għand Ġesu. Fl-istess ħin għandhom jiddefendu lil Marija meta hija tiġi miċħuda minn uliedha. U din eżisti li qed jgħid Montfort hija ħafna profonda. Qed jgħidilna għamlu xi ħaġa għal Marija. Meta taraw il-Madonna mċaħda minn uliedha xi tfisser? Jiġifieri uliedha li ma jirdux jafu biha. Uliedha li jaħsbu jistgħu jgħaddu mingħajr Marija. Hekk persuni li l-Madonna ma jħobbuhiex. Persuni li l-Madonna għatuhom barra mill-ħajja tagħha, mill-ħajja tagħhom. Dawn huma wlieda. Aħna għandna naħdmu eżisti biex kulħadd isir iben Marija. Għax kulħadd hu iben Marija, però mhux kulħadd jaraf il-dil-omm. Immaġina kieku int għandek il-ommok li għadek qatt ma rafta f'ħajtek. Għal uħud minna anke fil-Knisja, Marija tista' tkun dil-omm li aħna għadna ma rafniex bħala omm. Marija l-uħud jinqdew biha, jużawha f'festi, jużawha f'piki, jużawha affarijiet oħrajn. Imma da mhix dik l-omm, għadhom ma skopruwiex bħala omm. F'dan is-sens li Marija hija wkoll imċaħda eżisti minn uliedha, aħna rridu nresqu lil xulxin il-kulħadd biex jaraf il-dillhom tagħna fis-sema. Montfort jgħid li bħala ħlas għal dan kollu m'għandhom jistennew xejn. Dawk li jagħmlu l-affarijiet għal Marija m'għandhom jistennew xejn ħlief li jkunu tagħha u l-fer tagħhom għandu jkun biss li hija taqadhom ma' bina Ġesu. Mela mhux nagħmlu xi ħaġa għal Marija biex naqalgħu xi grazzja, b'xi tip ta' weda. Le, imma l-omm tagħna tas-sema. Dak li nagħmlu għalija huwa biss biex inħobbuha. Huwa biss għax inħobbuha. Huwa biss espressjoni tal-imħabba tagħna lejha. Fl-istess ħin il-ferħ tagħna għandu jkun illi hi għax dak li nagħmlu jkun għalija jitaqadna ma' bina Ġesu.
Mela rajna li l-konsagrazzjoni Sistine Montfort jenfasizza li l-ewwel mod irridu ngħixuha b'mod interjuri il-ħajja spiritwali billi nagħmlu kollox permezz ta' Marija, ma' Marija, f'Marija u għal Marija biex permezz tagħha nagħmlu kollox permezz ta' Ġesu, ma' Ġesu, f'Ġesu u għal Ġesu. Fil-waqt li Montfort però jenfasizza dil-aspett interjuri li huwa l-iktar wieħed essenzjali u importanti, però għaliex aħna bnedmin aħna għandna bżonn nesterjorizzaw, ġifieri ngħixu minn barra wkoll din il-konsagrazzjoni tagħna lil Marija. Però irnoqdu attenti li mhux nagħmlu affarijiet esterni daw li ħajsemmi Montfort u ħansemmihom issa, mingħajr ma ngħixu l-interjorità x'inkella naqgħu f'ereżija, naqgħu f'sitwazzjoni li verija ridikola. Marija hija l-interjorità tal-Knisja. Marija hija dik il-mara li fil-qalba tagħha tisma' din il-kelma tagħha tgħixha u tiddaħħalna fiha. Inut li nagħmlu affarijiet minn barra li juru d-devozzjoni tagħna l-Madonna jekk minn ġewwa maħniex nagħmlu din il-mixja spiritwali ma' Marija. L-ewwel ħaġa li Montfort jissuġġerixxija li jkun hemm jiem ta' tħejjija qabel ma wieħed jagħmel il-konsagrazzjoni. Montfort jipproponi tħejjija ta' 33 jum qabel xi festa tal-Madonna, imbagħad dakinhar tal-festa tal-Madonna wieħed jagħmel il-konsagrazzjoni tiegħu lil Marija. Jeżistu kotba illi iħejju din il-33 jum ta' tħejjija għall-konsagrazzjoni lil Marija, illi fihom wieħed jirrifletti fuq il-ħajja tal-Madonna kif hija fil-Vanġelu. Montfort jagħti diversi siltiet anke mill-ktieb Limitazzjoni ta' Kristu ta' Thomas Kempis li jkunu tħejjija u għajnuna biex wieħed ikun jista' jikkonsagra lilu nnifsu lil Ġesu permezz ta' Marija. Il-festi ta' Marija li wieħed jista' jużhom biex ngħidu hekk li fihom jagħmel il-konsagrazzjoni jistgħu jkunu l-festi prinċipali tal-Madonna, pereżempju Marija Ummalla l-ewwel ta' Jannar, il-preżentazzjoni fit-Tempju ta' Ġesu u l-Purifikazzjoni ta' Marija 2 ta' Frar, il-25 ta' Marzu il-Nunzjata, il-15 ta' Wissu l-Assunta, il-22 ta' Wissu Marija Reġina, il-8 ta' Settembru it-Twelid ta' Marija, il-15 ta' Settembru Marija Dolorata, il-8 ta' Deċembru Marija Immakulata. U ċertament hemm ġranet oħrajn kulħadd jista' jkollu devozzjoni partikolari tiegħu lejn Marija, però tista' jkun mument li wieħed anke minn issa intom tisimgħu daw ir-riflessjonijiet jekk tixtiequ tikkonsagraw lilkom infuskom il Marija u qed jaħseb minn issa festa tal-Madonna meta jista' jikkonsagra lilu nnifsu lil Marija u jirrifletti ħalli jkun jista' jagħmel dan b'mod serju u jgħin il-ħajja spiritwali tiegħu. Imbagħad Montfort jissuġġerixxi ovvjament id-devozzjoni lejn ir-Rużarju. Il-mod kif aħna nistgħu nibqgħu ngħixu dil-laqda tagħna ma' Marija din il-konsagrazzjoni tagħna il-Madonna. Montfort anke jissuġġerixxi l-idea ta' ktajjen katina żgħira li wieħed jista' jġor fuq u marbuta ma' jdejh ma' saqajh, katina żgħira sempliċi ħafna, kienet tradizzjoni antika li turi dan l-istat ta' jasar, dak minnkom li segwejtu daw il-kategeżijiet kollha rajna kif wieħed joffri nnifsu bħala l-sir volontarju ta' Marija u biex tfakru f'din il-ħaġa huwa użu bħalma aħna nużaw b'ċriket li jissimbolizzaw xi ħaġa hija katina żgħira li jissimbolizza tfakru li huwa kompletament ta' Ġesu li issa huwa ta' Ġesu u ta' Marija u mhuwiex il-sir tax-Xitan. Montfort jissuġġerixxi li anke wieħed ikollu devozzjoni speċjali lejn il-misteru tal-Inkarnazzjoni, allura wieħed jiċċelebra b'mod sabiħ il-festa tal-25 ta' Marzu, il-Nunzjata, li mhix biss tħabbira ta' Marija ta' twelid ta' Ġesu lil Marija imma l-inkarnazzjoni meta Ġesu tnissel f'ġuf Marija. Jifasizzaw kol Montfort li wieħed ikollu devozzjoni li talba ta' Marija tal-Magnificat biex jingħaqad ma' Marija u jidħol fit-tifħir tagħha lill-Alla. Imbagħad ovvjament Montfort jenfasizza li wieħed għandu jinqata' minn dak kollu li jista' jkun l-emil tad-dinja. Għaliex ma tistax tkun tgħix kompletament ta' Ġesu minn idej Marija jekk inti tibqa' mwaħħal mal-mentalità tad-dinja. Hija din il-bidla illi din id-devozzjoni Marija trid ġib fina ħalli nkunu kompletament ta' Ġesu. Jekk nagħmlu dan il-mulej jgħid naslem.